Il-Gvern ġdid nazzjonalista se jtejjeb il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha u huwa għalhekk li kulħadd irid jemmen u jaħdem. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'attività li saret fil-każin ta' Ħaltarxin fejn irringrazzja lil dawk preżenti għad-dedikazzjoni tagħhom u tal-attiviżmu li għandhom kif permess tagħhom tiżviluppa wkoll ħidma importanti fil-lokalitajiet. U ġimma sabiħa li nġabret fil-każin il-ħamis fil-għaxija. Bernard Grech qal kemm hija xi ħaġa sabiħa li ta' spiss ikollu l-opportunità li jiltaqa' ma' dawn l-attivisti li l-koll għandhom missjoni speċjali. Waqt din l-attività Bernard Grech fakkar kemm kienet sena ta' suċċess is-sena 2024 għall-Partit Nazzjonalista. Fejn fost l-oħrajn il-Partit Nazzjonalista kiseb l-aqwa riżultati li qatt kiseb fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u anke żied maġġoranzi fil-kunsilli lokali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li din is-sena hija sena kruċjali għax huwa propju f'din is-sena li qed issir ħidma kruċjali li twassal għall-elezzjoni. Intant għal din l-attività attendew ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, kif ukoll deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista.